Il-proġett ta' riġenerazzjoni fil-pixxina tas Sirens jinsab fi stadju avvanzat permezz ta' investiment ta' 3 miljun euro din mistennija titlesta f'Ġunju ta' din is-sena fejn tkun tista' titgawda mill-pubbliku. Waqt żjara fuq is-sit ta' dan il-proġett is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima saħaq li dan l-investiment sostanzjali juri l-impenn tal-Gvern biex ikun ta' spalla mal-għaqdiet. Il-proġett ser jara wkoll il-bini ta' żewġ pixxini oħra flimkien ma' faċilitajiet sportivi, fosthom kmamar fejn l-atleti jbidlu, faċilitajiet sanitarji u post għall-ispettaturi. Min-naħa tiegħu il-Viċi President tal-Klabb tas-Sirens John Farrugia spjega kif l-ewwel fażi ta' dan il-proġett li tikkonsisti fil-bini tal-pixxina diġà għandha l-pedamenti lesti. Din il-pixxina ser tkun ukoll iċċertifikata li nbniet bl-ogħla standards b'mod internazzjonali. Il-Viċi President tenna li dan l-investiment ser ikun utli ferm għall-isportivi tal-klabb, iżda anke dawk għall-klabbs akwatiċi oħra. Ovvjament lilna bħala klabb ħajati spinta kbir li klabb ta' Malta manki lill-isport ta' Malta ġenerali fejn jidħol għall-isports akwatiċi. Is-Segretarju Parlamentari ringrazzja wkoll il-Sport Malta li kienet strumentali f'diskussjonijiet ma' diversi clubs u assoċjazzjonijiet sportivi fil-pajjiż. Ħajkonna faċilità state of the art, faċilità illi tara li jitħares dak li huwa l-isport akwatiku, jkollna faċilitajiet illi jagħtu l-għodda neċessarji lill-atleti tagħna u dan kollu sar minħabba li aħna nemmnu illi l-isports huwa parti essenzjali mill-ħajja tal-komunitajiet Maltin u Għawċin u hawnhekk nkunu qegħdin naraw faċilità li mhux biss titgawda mill-klabb u l-membri tiegħu iżda mill-komunità sħiħa ta' dawn l-inħawi.